Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Din namru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Mananni u Luigi Vella. Llum ħuti il-Knisja tagħmel it-tifkira tas-Saċerdot San Camillo di Lellis. Twilet Chieti, kien żagħżugħ li kellu l-vizzju kbir tal-logħob u darba fost l-oħrajn meta tilef ġidu kollu spiċċa jaħdem, mar jaħdem u fittex biex ikollu x'jiekol fi sptar tal-morda. U propju meta ġie wiċċ imwiċċ mad-batija tal-bniedem mal-mart bidel ħajtu. Iltaqa' wkoll ma' saċerdot li jimbagħad għenu biex isir saċerdot u kienu wkoll dan is-saċerdot kien Qaddis San Filippo Neri ġewwa Ruma, kien imbagħad San Camillo wara li sar saċerdot waqqaf il-kongregazzjoni dik li aħna nsejħula tal-Kameljani li l-iskop tagħhom huwa li jieħdu ħsieb il-morda. Ejjew għalhekk illum aħna wkoll niftakru fil-morda tagħna u niftakru partikolarment f'dawk il-persuni li jduru bil-morda, nitolbu għalihom għaliex huma wkoll għandhom bżonn it-talb tagħna, is-saħħa, il-kuraġġ biex jiffaċċjaw b'serenità id-tbatija li jġib magħha il-mart. Ħuti fil-waqt li narfu bin-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtiet. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti żejjent bi grazzja li ma bħala lis-Saċerdot San Camillo de Lellis biex jaqdi b'imħabba kbira lil morda għal merti tiegħu sawwab fina l-ispirtu ta' imħabbtek biex naqduk f'ħutna l-bnedmin ħankunu nistgħu inqawwa qalbna lil min din il-ħajja ngħaddu għal għandek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Wiet jaqi triq il-ġust, modija dritta tħejji għal-ġust. Iva, fit-triq il-ġudizzji tiegħek nittamaw mulej, għal-ismek u tifkirietek tixxennaq ruħi. Bil-lejl tixtieqek ruħi, mas-sebħ tfittxek ġo fija qalbi. Għaliex meta jiddu l-ġudizzji tiegħek fuq l-art, in-nies tad-dinja jitalmu l-ġustizzja. Mulej, int tatina isliem, għamilna kollu għamiltu int għalina. Mulej, fid-dwejjaq fit-tixniek, sejjaħnielek int u tikkastigana. Bħal mara tqila fil-ħlas, titkawweġ u tajjed bl-ġieħ, hekk konna aħna quddiemek mulej. Tqalna u tkawweġna u wlidna r-riħ. Is-salvazzjoni fuq l-art ma ksibnijiex u ma twaldux nies biex jagħmru fl-art. Għax jgħixu mill-ġdejt il-mejtin tiegħek, il-katavri jqumu l-koll, jistempħu u jannu dawk li jagħmru fit-trab. In-nida tiegħek hi nida ta' dawl u l-art trott il-mejtin. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Int mulej għal dejjem tibqa' minn nisel għal nisel it-tifkira tiegħek. Inti tqum u tħenn għal Sion għax hu żmien u l-waqt li tħenn. Għax għażiż għal qaddejja tiegħek il-ġebel tagħha, tiġihom ħasra mit-trab tagħha. Il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Ħajkollhom il-ġnus il-bisa ta' ismek mulej
u slatin kulla tal-art il-biża tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' it-talb tal-mitluqin ma jistmelx it-talb tagħhom. Il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Jinkiteb dan għan-nisel li għad jiġi u poplu ġdid għad ifaħħar lill-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-loli tas-smewiet u tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' il-krib tal-ilsira biex jeħles lil dawk li huma għall-mewt. Il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja għandi jintom il-koll li timsabu mħabtejn muntaqlin u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal: ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u intaqlejn u jiena inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u taħalmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu l-mistrieħa ruħkom. Għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. U tiegħi marbut anke il-Vanġelu, appropju anke l-festa li qegħdin nagħmlu l-lum ta' San Camillo de Dellis. Il-mulej Ġesu qiegħed jistedinna biex aħna npoġġu il-fiduċja tagħna fih. Għax il-madmat tiegħi ħelu, ħudu fuqkom il-madmat tiegħi. X'inhu il-madmat? Forsi l-anzjani jiftakruh, imma iż-żgħar u t-tfal tagħna forsi lanqas biss nafu x'ikun, xi tfisser din il-kelma madmat. Il-kelma madmat hija dik l-injama ħoxla tqila, għalhekk Ġesu jgħid il-madmat tiegħi mhux tqejl imma huwa ħafif, li kienet titpoġġa fuq l-għonq tal-barrin biex meta huma jaħartu il-barrin mhux wieħed jiġbed naħħa u l-ieħor jiġbed l-oħra, imma jimxu bid-dritt ma' xulxejn. U għalhekk kien ikun tqil biex ikun speċi qisu ta' kontroll kif dawn l-annimali jimxu dritt ħalli l-ħart u x-xogħol fil-lelji issir kif suppost. Interessanti Ġesu hawnhekk mhux jgħidilna ejja għandi u jiena ħanfejjaqkom. Għaliex l-ikbar fejqan eżies mhux kif ħafna drabi naħsbu mhuwiex tant il-fejqan tal-ġisem, imma l-ewwel qabel kollox huwa il-fejqan tal-qalb. Ejja għandi ħalli jiena nserraħkom, ħalli ssibu il-mistrieħ ta' ruħkom. Ġesu dan jirrepetih kontinwament. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja. Għaliex eżies il-mart jagħmel parti mill-ħaġna tagħna l-bnedmin. Min m'għaddiex minn esperjenza ta' mart, min ma jħabbax wiċċu miegħu. Imma altru ngħix dan il-mument ta' prova b'serenità u altru ngħinu u ngħixuh b'disperazzjoni li ma tħalli nara l-ħadd u lil xejn. Kejjew nitolbu llum għall-morda tagħna biex il-mulej jagħtihom is-serħan tar-ruħ, il-qawwa, mbativa għala lem. Wara li jkun hemm il-mistrieħ tal-qalb, is-serħan tal-qalb, il-paċi fil-qalb, jistgħu wkoll iseħħu anke il-fejqan fil-ġisem.
Ħuti eżies ejjew nieħdu fuqna il-madmat ta' Kristu u niskopru mill-ġdid il-ħlewwa u l-paċi tiegħu. Għamil mulej li l-Knisja tiegħek tkun sinjal ta' ħelsien għal kull bniedem fid-dinja nitolbu. U Alla kabbar il-frott tal-Ispirtu Qaddis tiegħek fid-dinja ħalli jmexxi lil kulħadd fuq il-kelma ta' Ibnek Ġesu li hija kelma ta' ħajja ta' fejqan nitolbu. Tolbuk mulej biex tagħti l-għajnuna tiegħek lil foqra, lil morda u lil dawk li huma mwarbejn flimkien dawk li jduru bil-morda tagħna. Farraġhom, għatihom is-serħan tal-qalb nitolbu. Tolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż dbirek lilna hawn preżenti u l-familji kollha tagħna. Ixħed ħarsa ta' mħabba fuqna l-koll, għatina l-qawwa biex bil-Spirtu tiegħek aħna nimxu u nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek għax hija l-kelma tiegħek li ġġib ħelsien u mistrieħ fil-qalb tal-bniedem. Nitolbu. Fiskijiet inresqu it-talb tagħna. Mulej Alla tagħna, kuljum ta' ħajjitna inti tagħtina nesperimentaw il-fedeltà tiegħek magħna. Iftħilna qalbna għall-Ispirtu Qaddis tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel li aħna li qegħdin infakru l-opra ta' imħabba bla qies ta' Ibnek nitwettqu u nikbru fl-imħabba tiegħek u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' San Camillo de Lellis bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek, inti dejjem timla lill-Knisja bil-qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' imħabbtek. Inti tħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom. Tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħ għal kollox il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha infaħru l-kobor tiegħek u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija.
Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati bħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li kla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U inroddulek ħajr, għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqattra u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina illum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Mulej, inti ġeddidna bil-misteri qaddisa tiegħek. Mexxina wkoll bl-eżempji ta' San Camillo dell'Ellis li qiem lilek bit-tieba u bla għeda u għamel il-ġid lill-poplu tiegħek b'imħabba li ma bħala bi Kristu siedna. Jew nofru it-tliet avamarijiet nofruhom għal morda tagħna u dawk il-persuni li jduru bihom kemm fl-isptarijiet kif ukoll fid-djar tagħna. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.